Joseph Muscat ma jikkummenta xejn dwar il-kuntratt li tal-gvern tiegħu lil Konrad Mizzi meta mistoqsi direttament dwar dan l-iskandlu ġdid li faqqa fl-aħħar 24 siegħa l-eks mexxej Laburista kif għażel li jagħmel fl-aħħar xhur sostna li ma kellux xi jikkummenta. Min ħada d-deċiżjoni tal-kuntratt ta' Konrad Mizzi? M'għandix nikkummentalkom. Imbagħad reġa' dar fuqna u kellimna b'dan il-mod. Nitkellem waħdek, grazzi. Malfejn tibqa' ma twiġibix il-medja. Nitkellem waħdek. Net News staqsa lill membri parlamentari Laburisti dwar l-għażla ta' Konrad Mizzi bħala kap tad delegazzjoni Maltija fl-OSCE, mozzjoni li kien ressa il-Labor fil-Parlament bħala grupp wieħed. In-nomina ta' Konrad Mizzi ddiskutejtuha bħala grupp parlamentari. M'għandi xejn iktar xi nżid ma' dak li diġà ntqal. Imma ddiskutejtuha mhix twiġibni. Biltu magħha kollha. Jidilli li ħadu deċiżjonijiet fl-aħħar sigħat and we stick to them. Ġara qabel qed ngħidlek biltu biex. Jiena nħares il-qoddim mhux lura. Il-Prim Ministru tkellem u naħseb li nħarsu l-qoddim. Ma qabel kollha qbiltu fuqha. Iddiskutejtu għal-ħatra ta' Konrad Mizzi bħala grupp sħiħ? Ta' Konrad Mizzi issa fil-każ ħarġu l-istqarrijiet kollha. Ġara qabel qed insaqsik. Kellhom joħorġu. Qabel intom qbiltu kollha dwar il-ħatra? Attwalment m'għandi xejn iktar xi nżid ma' dawk l-istqarrijiet illi ħarġu. L-eks Ministru Konrad Mizzi min-naħa tiegħu ma der imkien fil-Parlament.